Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ André Camilleri. Ħuti llum għalkemm hija ġurnata ferjali dan is-santwarju sejrin nagħmlu l-Quddiesa tal-Verġni Mqazza Marija is-Sultana tal-Paċi, u dan propju biex nilqgħu l-appell li jagħmel il-bieraħ il-Papa biex nitolbu għal paċi, partikolarment minħabba s-sitwazzjoni tal-Ukranja li dejjem qiegħda tiggrava. Għalhekk jew kif qalilna fl-appell li mbagħad ħanaqrawh fl-appell li bat lill-insara u anke lil dawk li ma jemnux, talabna biex nitolbu lill-Alla għal paċi fid-dinja. U fuq kollox itemm l-appell tiegħu propju b'dawn il-kelmiet: ħatħares is-Sultana tal-Paċi lid-dinja mill-bluwa tal-gwerra. Jew għalhekk nitolbu lis-Sultana tal-Paċi biex tieqaf magħna u ddawwa l-imħuħ tad-diplomatiċi biex ma nidħlux f'xi gwerra fejn ibatu il-foqra u l-imsejkna. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna ejjew nitolbu maħfra lill-Alla u ħniena għal dnubietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla permezz tal-Iben il-waħdini tiegħek rittati jisliem u l-paċi lill-bnedmin bl-interċessjoni tal-Verġni Mqazza Marija. Atina il-għeda u l-paċi fi żminijietna biex inkunu familja waħda fis-sliem, dejjem maqudin flimkien b'imħabba ta' aħwa. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Ġagbu Apostlu. Ejjew issa intom Milonja, ibku u wixru għall-għawġ li ġej fuqkom. Ġietkom tħassar, ħwejjiġkom kilitomkom il-kamla. Id-deb u l-fidda tagħkom rabbew is-sadid, u s-sadid tagħkom għad jixed kontra tagħkom u jiklilkom ġisimkom bħan-nar. Ħżintu il-ġid fl-aħħar jiem. Ara, il-ħlas tal-ħaddiema li ħażtu l-elik tagħkom, ħlas li intom żammejtulhom bil-qerq qiegħed jgħajjad kontra tagħkom, u l-biki ta' dawk li ħażdu wasal f'udnejn il-mulej tal-eżerċti. Fuq l-art għextu fix-xalar u l-lussu, għadtu tissemmnu għal-jum tal-qatla. Intom ikkundannajtu l-ġust, qtiltuh għax ma jistax jeqfilkom. Il-kelma tal-mulej. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet. Din xortih min jittama fih innifsu, hekk jintemm min jitaxxaq bi fruwatu, bħannaċ lejn l-imwiet mexjin il-mewt tkun ir-raj tagħhom. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet. Dritt lejn il-qabar jinżlu, jintemmu fl-imwiet bħal bla ġieħ ta' xejn, imma lili Alla jifdili ħajti, mis-seta tal-imwiet żgur jaħtafni. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet. Tibżax meta xi ħadd jistana, meta joktor il-ġieħ ta' daru, għax xejn ma jieħu f'mewtu, ġieħu ma jinżilx warajh. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet. Imqar jekk f'ħajtu iħoss ruħu ħini u jgħid li faħruh għax jgħaddija tajjeb,
Immur ukoll mal-ġemma ta' missirietu li qatt aktar ma jaraw id-dawl. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet. Alleluja, alleluja, alleluja. Ilqgħu il-kelma ta' Alla mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassew hi. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Min jagħtikom tazza ilma x'tixorbu għax intom tal-Messija, ngħidilkom is-sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Imma min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċ-ċkejknin li jemmnu fija, ikun jaqbillu jorbtulu ma'on u ġebla ta' tħin minn dak li jdawru l-ħmir u jixtħuh fil-baħar. U jekk idek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol bit waħda fil-ħajja milli tmur bidejk it-tnejn fl-infern, fin-nar li ma jintefiex. U jekk riġlek huwa għalik okkażjoni ta' dnub, aqtu barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol briġer wieħed fil-ħajja milli tinxteħed briġlejk it-tnejn fl-infern. U jekk għajnejk hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol bajn waħda fis-saltna ta' Alla milli tinxteħed bajnejk it-tnejn fl-infern, fejn id-dut tagħhom ma jmutx u fejn in-nar ma jintefiex. Għax kull min imellaħ bin-nar tajjeb il-melħ, iżda jekk il-melħ jaqta biex terġa' tagħtih it-toma tiegħu, fittxu li jkollkom melħ fikom infuskom u li tgħixu fi sliem bejnietkom. Il-kelma tal-mulej. Ekħuti bl-aħħar kelmiet tal-Evanġelju tal-lum li ma naħsibx li l-affarijiet jiġu b'kombinazzjoni għaw dawn l-appell tal-Papa anke għal paċi. Evanġelju tal-lum jispiċċa propju b'din it-twissija. Fittxu li jkollkom melħ fikom infuskom u li tgħixu fi sliem bejnietkom. L-appell li ħareġ il-Papa propju il-bieraħ jgħid dan, ħanaqrawlkom. Qalbi tuġani wisq nara s-sitwazzjoni tigrava fl-Ukranja. Minkejja l-isforzi diplomatiċi tal-aħħar ġimgħat qed jinfetħu xenarji dejjem iżjed allarmanti. Bħal ħafna nies mad-dinja kollha inħossni imnikket u imħasseb. Għal darb'oħra il-paċi ta' kulħadd qed tiġi medda minn interessi partikolari. Nixtieq nappella lil dawk li għandhom responsabiltajiet politiċi biex jagħmlu eżami serju tal-kuxjenza quddiem Alla li huwa Alla tal-paċi u mhux tal-gwerra, li hu missier ta' kulħadd u mhux biss ta' xi ħadd, li jridna aħwa u mhux edewwa ta' xulxin. Nitlob lil partijiet kollha involuti biex jibqgħu lura minn kull azzjoni li terġa' tipprovoka iktar dbatija lil popli, tiddestabilizza l-inkonvenjenza bejn in-nazzjonijiet u ġġib fix-xejn il-liġi internazzjonali. U issa irrid nappella lilkom kollha, temnu u ma temnux. Ġesu għallimna li għal-ġenn diaboliku tal-vjolenza għandna jinwieġbu bl-armi ta' Alla, bit-talb
u bis-sawm. Nistedinkom il-koll biex fit-2 ta' Marzu li ġej, l-4 tal-Irmiet, nagħmluh tassew jum ta' sawm għal paċi. Inħeġġeġ b'mod partikolari lil min jemmen biex dakinhar jiddedika ruħu intensament għat-talb u għas-sawm. Ħatħares is-Sultana tal-Paċi lid-dinja mill-bluwa tal-gwerra. Papa Franġisku. Huti eżies, ejjew aħna wkoll nresqu ħerqana it-talbiet tagħna lill-Alla tal-Paċi, lill-Alla tal-Imħabba, lill-Alla li aħna l-koll nsejħulu missierna. Ngħidulu flimkien qaddes lill-ulidek mulej, qaddes lill-ulidek mulej. Sabiex l-insara ifittxu li jkunu qaddisa u bla teba fl-imħabba quddiem Alla u quddiem il-bnedmin nitolbu. Sabiex il-ġnus kollha jarfu verament li l-bniedem u d-dinja timxi l-quddiem minn kemm hemm paċi u imħabba bejnietna nitolbu. Sabiex l-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw tagħtina l-qawwa biex aħna wkoll naħdmu għat-tajjeb u għal-paċi u l-imħabba bejnietna nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, jitolbuk mulej biex tnissel fost il-pajjiżi kollha il-paċi u s-sliem nitolbu. Tolbuk mulej għal-morda, daw kollha li matul dan il-jum sejjer isir xi intervent fuqhom fl-isptarijiet tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. U Alla tama ta' kull min jafda fik, għatina li naqsmu maħutna l-imħabba li jinti jurejtna fi bnek Ġesu Kristu Siedna li huwa glorifikata għal dejjem bi Kristu Siedna. Jitolbu Huti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqazza Marija, s-Sultana tal-Paċi, nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija għal ħtijietna u nitolbuk biex fil-ħnina tiegħek tagħti d-don tal-għaqda u s-sliem lill-familji kollha tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr u nollu bit-tifħir xieraq il-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Verġni Mqazza Marija. Dini il-qaddejja umli tiegħek
li laqet itħabbira minn fom l-Arkanġlu Gabriel u nislet fil-ġuf safi tagħha il-prinċep ta' Sliem, Ġesu Kristu ibnek Siedna. Dini dik l-om li frabta sħiħa mar-rieda ta' Alla waqfet qalbina ħdejn is-salib meta minn fuqu ibnek bid-dem tiegħu ġab Sliem fil-ħolqien kollu għas-salvazzjoni tagħna. Dini id-disċiplu ta' Kristu li tallem tħobb Sliem, imsieħba qalb waħda fit-talb mal-Apostli, ħerqana talbet għal miġja tal-Ispirtu tal-Għaqda u Sliem, tal-imħabba u lena imwiet mill-missier. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u bixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu lil Alla l-missier biex tiġi s-saltna tiegħu li hija saltna ta' paċi u mhux ta' gwerra, saltna ta' maħfra u mhux ta' tpattija. U għalhekk ngħidu: missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib
iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristi. If tu algo mera
nitolbu. Atina mulej l-Spiritu tal-imħabba biex bis-saħħa ta' tqarbina li jammilna bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdieni f'din it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija s-Sultana tal-Paċi, infittxu li nġibu il-qudiem fostna dak isliem li ħallilna Ġesu Kristu Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ngħidu 3 Avamarijiet biex isseħħ il-paċi tant mixtieqa. Sliem għalik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.